Dak il-ħoss issa dak il-bombardament issa. Iva, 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 issa, issa qed jisparaw. Isma. Mamma mia. Dak tam l-aeroplani għadej. Bombi mill-aeroplani dawn. Ma nafxinu dal-ħoss. Ma nafxinu, waqaf il-ħoss issa. Waqaf. Kien viċin taħseb? I would say 5-6 kilometers away. Lallu. That is the sound of what we are going through every day. Inti qiegħed fejn qiegħed bħalissa? Jiena qiegħed Kharkiv. Kif jafu huma Kharkov, Eastern Ukraine. Issa bħalissa Kharkiv hija target għaliex hija the second largest city in Ukraine. Bħalissa we are surrounded, jiġifieri, we are surrounded by troops, Russian troops. U qegħdin jippruvaw jidħlu fis-city. Daħlu fis-city apparentament, kien hemm xi ġlied fis-center of the city. Kien hemm xi ġlied il-biraħ jew l-biraħ l-ula għax issa I'm losing track of time. Wara d-dar tiegħi wkoll. Tant kienu viċin, jiġifieri kont qed inkellem it-tifla tiegħi fuq it-telefon. Bdejna nisimgħuhom jikkomunikaw ma' xulxin, issa frulu xulxin. U at one point kien hawn sparatura qawwija li redet lid-dar. Imma wkoll tisma' il-bombi li qegħdin jitfgħu fuq il-military facilities li hawn barra s-city. Issa jiena qiegħed xi 7 or 8 kilometers il bogħod miċ-ċentru ta' Kharkiv. Ġifieri, as such, ma tantx għaw inkwiet fl-erja tiegħi, imma huma l-ħsieb tagħhom li jokkupaw il-city kollha. Qed tibża? Irrid inkun mhux uman biex ngħid li qiegħed nibża, m'iniex qiegħed nibża, imma qed nipprova nżomm kalm, Mark. Nippassiġġa mad-dar. Tipprova tivvinta xi ħaġa x'tagħmel fid-dar, naqra, nidħol online, nkellem il-ħdieb tiegħi, nkellem il tal-familja, iċempluli minn Malta. U tipprova timmaġina li l-istorja madwarek mhijiex qiegħda tiġri għax jekk inti toqgħod tippanikja u mbagħad titlef il-kontroll ta' kollox. Tista' toħroġ mid-dar jew imsakkar hemm ġew? Iva, nista' noħroġ mid-dar. Il-biraħ fil-ħodu ħriġt, kien temperatura ta' xi minus 2, mort barra supermarket, kien hemm kju ta' xi 20 ruħ, nistennew biex nidħlu għalli nixtru, għax ovvjament issa hawn nuqqas ta' ikel fis-supermarkets u fil-ħwienet. Biex ngħidu hekk, kollox wieqaf bħalissa, imma mort hemmhekk qatt fil-kju, ATMs mhumiex qegħdin jaħdmu. Okej. U tista toħroġ irnexxielek toħroġ? Iva, sal-biera ħriġt imma dal-għodu peress li daħlu jiena qiegħed in kontakt ma' l-uffiċċju tal-konsolat ta' Malta in Kiev u il-parir li tani illi kemm jista' jkun noqgħod ġod-dar jekk għandi noħroġ nilbes ħwejjeġ ċivili, għalli għara ma tmux tilbes xi ħaġa camouflage, imma m'għandix camouflage. Basically toħroġ. Camouflage jisu bħal tal-gwerra. Bħal tal-gwerra, għalli għax dawn jista' jkunu minnaħa tal-Ukranja u jista' jkunu minnaħa tar-Russja, jekk jarawk u jarawk li inti suspettu sqalu li sa jisparalek fil-pront biex tajtik ċans. U għalli biex kull ma nżomm fuq basically hija l-card, il-flus u l-passaport. That's it. Tista' tiġi Malta? Ma nistax bħalissa, għax Kharkiv imdawra bil-forzi Russi. Jiġifieri m'hawnx. Imdawwar minn kull imkien.
Iva, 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 and dawar minn kullu kien. Mawx trains il-barra, mawx taxi service, mawx xej palissa. Ġifieri, palissa maqbuta hawnhekk biex ngħidlek. U tixtieq tiġi Malta? Tixtieq titlaq? Ngħidlek. Għandi d-dar tiegħi. Għandi l-ħbieb tiegħi, għandi il-mara tiegħi, għandi raġunijiet għalfejn nista' nibqa' hawn, imma ovvjament nixtieq niġi Malta biex inkun sejf u moħħi mistrieħ. Imma malli niġi Malta, malli tgħaddi din il-biċċa xogħol kif ninżel Malta rrid nerġa' nitla'. Għandi ħajja hawnhekk. Toġbok. Toġobni, toġobni. Basically, their way of life is based on politeness towards each other. Iva, mhux l-Ukrajni, naħseb in-nies tal-Eastern Europe kollha. U qed li anke bil-lejl u bil-lejl f'xi l-erba' ta' filgħodu. Dal-lejl fl-erba' ta' filgħodu, isek qed tisma' l-murtali tal-festa minn raħal għal raħal ta' Malta. It's very, very erratic, very erratic. M'għandekx warning ta' xejn, Mark. U l-ħoss tant kien qawwi li reda d-dar. Bil-fatt għamilt l-njam quddiem il-ħġieġ. Minħabba l-blasts. Biex ma jifqalek xil-ħġieġ? Biex ma jifqalek xil-ħġieġ. Ġifieri qatt ma tista' tgħidu x'in jista' jiġi wara l-bibek? Qatt ma tista' tgħid. Jiena dan il-persuna li qed ixempilli mill-Konslu ta' Malta għalli biex noqgħod ġod-dar u ma niċċaqlaqx mid-dar u nagħmel sinjali fid-dar li hemm xi ħadd qed jgħix ġod-dar biex anki jekk alla ħares qatt ikun hawn nuqqas ta' ikel, jekk dan ovvjament jekk ikun hawn nuqqas ta' ikel jista' jibda jkun hawn is-serq ukollu xejn. Jiġifieri jien bħalissa hawn qisu ma'u xejn, bħalissa silenzju, silenzju assolut. Kull ma tisma' forsi tisimgħu int ukoll xi kelb jinbaħħ fil-bogħod. Imbagħad daqqa waħda tibda tisma' il-ħsejjes tal-isparar. U s-silenzju jserraħ lek moħħok? Is-silenzju kważi jinkwetani iktar milli meta nisma' l-ħsejjes. Għax ma tkunx taf. Fis-silenzju kultant ma tkunx taf what's coming next. U inti tgħix waħdek? Jiena għandi l-mara tiegħi, imma marret Nikolajev li huwa l-pajjiż minn fejn għax għandha post hemmhekk u issa nqabdet hemmhekk hi għax Nikolajev qiegħda under siege ukoll. Ġifieri nfrittu issa? Iva, kellna ninfriddu bil-fors. U timmissja jew nista' nista'. Ovvjament, ovvjament. Ovvjament. Sakemm jgħaddi dak kollu m'hemmx ċans li titersaq l-għaw, tifhem. U jien ovvjament l-ewwel opportunità li kolli rrid ninżel Malta. Ġifieri malli nsib iċ-ċans li I find a way of leaving Kharkiv. I have to leave Kharkiv, go to Kiev, and then maybe find a train from Kiev to some other European country. Poland, Romania, Bulgaria, one of the border countries. U tixtieq tiġi Malta? Nixtieq niġi Malta, żgur ma nixtieqx nibqgħu hawnhekk fejn qiegħed fil-periklu. Nisperaw illi kollox jgħaddi b'wiċċ il-ġid u nawguraw lil dan il-pajjiż illi fl-aħħar dan this humanitarian disaster li għaddejja bħalissa jgħaddi kollox b'wiċċ il-ġid. Ma jibqgħux isofru dawn in-nies kemm qegħdin isofru. Għax issa nista' nifhem ftit ħafna minn dak li qegħdin ibatu.